Il-minuta tibda issa. Romina Delija, kap tal-Relazzjonijiet Kulturali Internazzjonali fil-Kunsill Malti għall-Arti. Romina, kif iddeċidejt li inti trid tibni l-karriera tiegħek fil-qasam tal-arti u l-kultura? Għamilt pratikament ħajti kollha nistudja l-arti. Minn kont żgħira, imbagħad bqajt sejra l-Università, studjajt History of Art u Archaeology u bqajt sejra minn hemmhekk. U kien hemm xi proġett li vera spikkali għax vera ddefinixxa l-karriera tiegħek fejn sejra. Meta dħalt l-Arts Council, qalu li nixtiequ li tgħinna nerġgħu nidħlu lura fil-Bjennale d'Venezia. Bqajna nesibixxu bħala Malta, proġetti li għadni għaddejja fuq u sal-lum jiġifieri. Qed nesibixxu wkoll ġewwa l-London Design Biennale u mis-sena d-dieħla ħa nesibixxu wkoll ġewwa Gwangju, South Korea. Romina, qed taħdem fuq proġett partikolari bħalissa illi tixtieq illi taqsmu sew mal-udjenzi Maltin u Ewropej. Għandna 10th year anniversary tal-Arts Council Malta, qed nerġgħu nuru li għamilna in the past 10 years ġewwa Venezia u ġewwa Londra. Il-proġett jismu Retold, għandna bħalissa żewġ proġetti ġewwa l-Imdina, ħajkonna wkoll anke ġifieri ġewwa l-Belt, anke ġewwa l-Birgu. Għandna 6 exhibitions għal Maltin u l-Ewropej u t-turisti kollha li qegħdin Malta biex jarawhom dawn l-exhibitions.